L-edizzjoni ta' din is-sena tal-Festa ta' Ġenerożità b'Risq id-Dar tal-Provvidenza waslet għal rekord ġdid ta' kif inqabżet is-somma ta' 1.27 miljun euro. Din il-ġabra se tkun qed tiffinanzja parti mill-ħidma tad-Dar tal-Provvidenza matul is-sena li madar tilqa' 111 persuna li jinkludu wkoll dawk li jgħixu fid-djar tal-komunità mmexxija minnha. Minkejja dan l-ispiża tas-servizzi u professjonisti offruti mid-Dar tal-Provvidenza taqbes l-4 miljun euro u nofs kull sena li ma' spiża hija ffinanzjata minn attivitajiet oħra matul is-sena imma wkoll bl-appoġġ finanzjarju tal-Knisja f'Malta. F'messaġġ matul l-edizzjoni ta' din is-sena l-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li m'hemmx rigali sbaħ milli wieħed jibda s-sena l-ġdida donazzjoni għal post li jagħmel tanġid ma' persuni fil-bżonn. Mela, illum l-ewwel tas-sena. Ekku. U rridu nibdew sena aħjar minn dik li kellna. Bliema mod tista' tibra sena aħjar jekk mhux billi tgħin il-dawk illi huma inqas ix-xurtjati minnha. Adrian Delija faħħal il-ħidma li ssir mitmexxija tad-Dar tal-Provvidenza. L-iktar ħaġa impressjonanti u jiena ili niġi ġod id-dar minn mindu kontadni l-iskola konna niġu ngħinu illi meta tiġi hawn taħseb illi ħassib ambjent ta' dwejja, ambjent ta' niket, ambjent ta' problemi u minflok issib ambjent ta' entużjażmu, ta' daħ, ta' tbissima. Id-Dar tal-Provvidenza għaddejja b'ħidma biex matul din is-sena tiftaħ dar ġdida fil-komunità għal persuni b'diżabilità fil-Balluta. Dan apparti li mistenni jibda x-xogħol ta' twaqqieħ u bini mill-ġdid ta' residenza oħra li ngħatat b'wirt lid-Dar tal-Provvidenza f'Ħażabbar. Id-Dar tal-Provvidenza se tkompli wkoll b'xogħol ta' refurbishment ta' lift ġdid f'Dar Żernieq, żieda fil-professjonisti u aktar taħriġ għal ħaddiema kif ukoll investiment f'infrastruttura ġdida għall-IT.